Kuntrarju ta' kif kien jiġri qabel, ammont ta' pulizija wieġbu sondaġġ li permezz tiegħu żed itwassal it-triq għar-riforma neċessarja fil-korp tal-pulizija. Fil-fatt kienu 650 minn 2000 membru fil-korp li għażlu li jirrispondu dwar x'għandu jsir biex il-korp jimxi l qudiem. Żvela dan il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Karmelu Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega l-istrateġija ġenerali tal-korp tal-Pulizija. Il-Ministru qal istrateġija simili kienet pjanata minn Gvern Laburista ta' bejn l-1996 u l-1998, iżda wara bidla fil-Gvern kollox baqa' fuq l-iskaffa. Żied jgħid ukoll kif fi żmien gvernijiet nazzjonalisti saru sondaġġi li kienu jimtlew biss minn 30 persuna fil-korp. Il-Ministru tenna li meta kien idur l-ases ta' Malta Għawdex kienet diffiċli għalih biex jikkonvinċi l-membri tal-korp biex b'mod anonimu jimlew dan is-sondaġġ. Dan minħabba li l-pulizija kienu qataw qalbhom li xi darba ħajkun hemm xi ħadd li jisma' il-problemi li jiffaċċjaw ta' kuljum. Min-naħa tiegħu il-professur tal-Kriminoloġija Xavier Formosa, koordinatur ewlieni tad-dokument, spjega ma' One News xi proposti li ħarġu minn dan is-sondaġġ. Żgur li tkun ikollok identifikazzjoni iktar ċara bej ir-roles tal-policing u r-roles tal-administration. Jiġifieri, il-policing huwa r-rol tal-kummissarju li huwa l-head dejjem tal-entità, rispettivament mill-istruttura, għallu jiffokaw iktar fuq community policing, policing international crime, local crime, national crime, u bat għandek l-aspett li ħollu iktar amministrattiv, id-day-to-day running tal-entità. M'għandux għalfejn il-kummissarju kif inhu llum imexxi mill-A sa żeta. Apparti minn hekk saħaq li wħud minn dawk li mlew is-sondaġġ issuġġeraw li jkun hemm aktar investiment u taħriġ fl-akkademja biex jgħin li l-pulizija jkunu preparati psikoloġikament meta jiffaċċjaw inċidenti fatali u oħrajn ta' natura kriminali. Intant il-Ministru temm jgħid li lan ta' dan il-Gvern huwa li jara korp jitmexxa aħjar u b'aktar dixxilpina billi fost l-oħrajn tinbidel il-liġi li tirregola il-pulizija.